Ma jistax jonqos li dawk li fl-aħħar xhur marru Kastilja jinnegozjaw f'isem il-ħaddiema li jirrappreżentaw jitkellmu b'sodisfazzjon dwar il-ftehim li fuq kollox se jfisser żidiet fil-pagi. Riflessjoni ta' kif il-ħaddiem igawdi minn ekonomija b'saħħitha. Gismond Bonello, direttur ġenerali tal-Union Ħaddiema Magħqudin, huwa sodisfatt li l-ftehim imur lilin miż-żidiet fil-pagi. Peress li ħad tiġi indirizzata ċerta anomalija ħajkun hemm differenza mhux żgħira fil-parti tan-nofs tal-ħaddiema. Fil-waqt li l-oħrajn ħajġi garantit li jkollhom 2.4% ta' żieda. Allura jien nemmen li fl-aħħar mill-aħħar ħassir ġustizzja ma' diversi ħaddiema u bekk fl-aħħar mill-aħħar ħajġu jingħataw dak li ħaqhom li sfortunatament forsi fis-snin ta' qabel ma kellhomx. Is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Joseph Buġejja qal li l-messaġġ ċar li ntbagħat huwa li l-ħaddiema taċ-ċivil huma kruċjali għat-tkabbir ekonomiku ta' pajjiżna. Llum tajna direzzjoni fejn qed inżidu żidiet u qed jiġu rranġati anomaliji li ġew maħluqa f'collective agreements tal-passat u ħajġu indirizzati. Barra l-aspett finanzjarju wkoll ħadna ħsieb li ninsibu bilanċ bejn il-ħajja tax-xogħol ta' kull ħaddiem u l-ħajja privata u l-familja tiegħu biex żgur noħolqu mhux biss ħaddiema imma ċittadini li jkunu jgħixu ferħanin. Eluf ta' ħaddiema milquta huma dawk li jaħdmu fis-settur tas-saħħa, settur li ra żieda fir-riżors uman fl-aħħar 4 snin u li issa se jkollu wkoll kundizzjonijiet aħjar. Il-President tal-Assoċjazzjoni Medika Maltija Martin Balzan ikkummenta hekk. Dan l-agreement jagħti żidiet bejn 2.4-2.9%. Naħseb li jirrifletti r-realtà ekonomika tal-pajjiż mingħajr ma jagħti xokkiet l-ekonomija. Pożittiva wkoll Marija Kutajjar, il-President tal-Union tal-Infermiera u l-Qwiebel, li qalet li l-fatt li huwa ftehim fit-tul joffri stabilità. Rajna temi li kienu ilhom ftit ma jiġu indirizzati fosthom kif forsi diġà semma il-konċertina. Il-gap li kien hemm bejn skala u oħra minn skala wieħed ta' skala 20 u hekk qed nippruvaw nindirizzawha. U agreement li huwa l-ewwel wieħed tiegħu wkoll fit-tul li għandu 8 snin. F'isem il-Union tal-Għalliema firma l-President Kevin Bonello, fissru bħala wieħed mill-aktar ftehimiet importanti fil-pajjiż. Mhux biss għaliex jitratta fuq l-iktar employer kbir f'Malta ma wkoll li jservi bħala benchmark għal diversi employers oħra. Aħna minn naħa tagħna bħala union flimkien mal-unions l-oħra sħabna ħdimna tista' tgħid għal dawn l-aħħar xhur b'mod intensiv anke bejnietna l-unions u għamilna eżerċizzji differenti biex naraw liema formula l-aħjar li taħdem u naħseb li dal-agreement mhux biss huwa importanti għaliex jagħti ċertu żidiet imma wkoll jindirizza ċertu anomaliji li ilhom hemm. Dawn l-anomaliji b'dal-agreement ħajjibdew jiġu indirizzati se jekk Alla jrid inkunu għamilna l-ewwel passi biex fl-aħħar konsolvuti. Bekk il-ħamis filgħodu il-bini ta' Kastilja reġa' kien xhieda ta' jum storiku. Jum storiku li wassal għalih il-gvern ta' Joseph Muscat għax kif intqal minn dawk involuti dak li kien pendenti is-snin issa kien indirizzat ukoll.